Determinati li l-koll flimkien bil-ħidma ta' kulħadd nofrulek ħajja aħjar fejn kulħadd ikun jista' jgħix b'mod dinjutus f'ambjent aħjar u fejn wieħed ikun jista' jtejjeb il-ħiliet tiegħu. Dan kien il-qofol tal-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista li saritlu l-ħadd filgħodu fuq Net FM fejn propju din se tkun it-tema tal-Festi tal-Indipendenza li se jsiru f'Settembru li ġej. Se nkomplu naħdmu biex aħna nofru din il-ħajja aħjar. Ambjent aħjar fejn tgħix, fejn iva. Ikonna l-standards, ikonna l-enforcement, għaw minn ma jħux biex jisma' ħad il-kelma, ma jiddispjaċini. Miegħi ħajkolkom mhux biss tisimgħuha, imma wkoll tgħinuni biex nipprattikawha. Għax kulħadd irid l-ordni, kulħadd irid is-sabiħ, kulħadd irid in-nadif, kulħadd irid kollu mkien unit. Imma dak irridu nagħmluh flimkien. U nagħmlu flimkien mhux billi xi ħadd jiġi jsawwadkom, imma x'int temmen li int ukoll tista' tkun parti minn din il-bidla. U flimkien nista' nagħmlu din il-bidla jien fiduċjuż. Fiduċjuż għax nemmen fik, fiduċjuż għax nemmen fil-poplu Malti Wawċi, fiduċjuż għaliex nemmen fil-politika tagħna. Dwar l-isfidi li qed jaffaċċja pajjiżna Bernard Grech qal li għandna realtajiet li qed jiżviluppaw il-ħin kollu u qed jitfgħu piż fuq il-poplu Malti Wawċi. Waħda minn dawn l-isfidi hija l-għoli tal-ħajja fejn quddiem dan kollu għandna Prim Ministru li huwa maqtuħ mir-realtà. L-għoli tal-ħajja llum qiegħda fuq fom kulħadd. In-nuqqas ta' pjan tal-gvern illum qiegħed fuq fom kulħadd. It-taħwit kbir li hemm fil-kamp laburista llum, il-ġlid kbir intern illi hemm illum qiegħed fuq fom kulħadd. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar kif id-dejn ta' pajjiżna żdied fl-aħħar snin hekk kif issa dan qed iħalli l-impatt tiegħu fuq il-poplu Malti fejn kulħadd qed iħossi mhux qed jgħix komdu f'pajjiżna fosthom minħabba l-għafsa tal-għoli tal-ħajja. Robert Abela mhux konċentrat fuq il-futur tal-pajjiż, mhux konċentrat fuq il-futur tiegħek, mhux konċentrat fuq il-futur ta' wliedna. U għalhekk aħna id-differenza illi aħna konċentrati biex inkomplu nsibu soluzzjonijiet. Għandna enerġija kbira u waċċ kbir biex il-dal pajjiż nerġa' ntuħ il-gvern illi għandu bżonn. Kien hawn fejn Bernard Grech semma l-proposti li għandu l-Partit Nazzjonalista propju f'dan is-settur fosthom li ma tkunx intaxxata iż-żieda tal-kola. Illi anke jkun hemm kwalità aħjar ta' jobs biex inti jkollok pagi aħjar li anka ngħinu permezz ta' fond ta' miljuni ta' euro biex min qed jimporta u jesporta fil-pajjiż ikollu inqas impatt fuq l-ispejjeż tiegħu allura ma jkomplux jolew il-prezzijiet u allura min qed jesporta jkollu kompetittività aħjar u min qed jimporta jista' joffrilek prodotti li ma jkomplux jolew il-ħin kollu. Apparti dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li hemm ukoll bosta problemi fis-settur tas-saħħa fejn anke hawn qed tinħass iż-żieda fil-popolazzjoni. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista jrid li pajjiżna jkollu mudell ekonomiku li permezz tiegħu il-ħaddiema ikollhom xogħol aħjar filwaqt li jgħixu f'ambjent aħjar. Aħna ħankomplu qegħdin ninsistu li nibnu setturi ekonomiċi ġodda kif għamilna meta konna fil-gvern. Bnejna l-farmaceutika, bnejna il-pilastru ekonomiku tal-avjazzjoni fil-pajjiż, it-turizmu, is-servizzi finanzjarji, il-gaming u dawn kollha sal-lum għadhom iremdu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista semma fost oħrajn il-proposta ta' għajnuna għal kumpaniji ESG li jkollhom rata ta' taxxa aħjar għax ikunu qed jgħinu lil pajjiż jimxi l qudiem fejn anke hawn il-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jtejjeb l-ambjent ta' madwarna. Il-Gvern Nazzjonalista huwa dak il-gvern li kapaċi iva mhux biss jipproteġi imma jtejjeb l-ambjent ta' pajjiżna. Mhux biss jipproteġi imma jtejjeb ukoll il-wirt storiku tagħna. U dan nista' nagħmluh biss għaliex aħna nafu u aħna liberi li nieħdu id-deċiżjonijiet meħtieġa. Bernard Grech għamel referenza l-attivitajiet li se jsiru bejn it-18 u l-20 ta' Settembru li se jfakru il-kisba tal-indipendenza bit-tema din is-sena hija ħajja aħjar f'pajjiżna fejn appella sabiex kulħadd jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista f'dawn l-attivitajiet. Ħajkun ħafna attivitajiet imma partikolarment fil-meeting illi se jkollna fl-20 ta' Settembru, jiġifieri lejliet l-indipendenza, tradizzjonalment ikollna meeting u se nkunu qegħdin il-belt biex inwasslu l-messaġġ tagħna, biex niltaqgħu flimkien, biex nitkellmu flimkien, biex inkomplu nurukom kif huwa possibbli permezz tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern li jkollok iva ħajja aħjar f'pajjiżna.